Il-Prim Ministru Robert Abela qal li l-emendi li qed iressaq il-Gvern jirriformaw sistema antika li qajla ġiet riformata f'aktar minn 175 sena. Stqar li mhux aċċettabbli li fi stat demokratiku persuni jintefgħu taħt dellijiet ta' allegazzjoni li lanqas biss issir taħt ġurament biex wara xhur jew snin jirriżulta li lanqas biss kellhom jitresqu l-qorti. Kompla jgħid li l-Gvern irid jaċċerta li jitressaq il-qorti biss minn naqas u fejn ikun hemm biżżejjed provi kontra persuna u mhux biss provi prima facie. Għalli mhux sew li n-nies jgħaddu minn kalvarji jew oħrajn jabbużaw minn dan il-qafas leġislattiv. Dan l-abbuż li qed jeżisti llum jista' jolqot liċ-ċittadini kollha ta' pajjiżna. In-negozji li f'dal aħħar ġimgħat sfaw vittmi ta' dal-attakki inġusti hemm din hemmhekk u tafu min huma. Is-segretarji permanenti li huma magħrufin ta' kemm huma lejali lejn l-Istat li tispikka fihom l-integrità u l-onestà u li sfaw vittmi ta' dat tip ta' proċessi huma eżempji ta' il-għala dir-riforma hija meħtieġa. Spjega li sal-lum maġistrat talaq il-proċess f'livelli li jara l-affarijiet mal-ewwel daqqatajn, jiġifieri li jista' jkun hemm każ kontra persuna anke jekk provi ma jkunx hemm. Dr. Abela qal li dan se jinbidel b'emendi li jiżguraw li jekk tinfetaħ l-inkjesta li mħallef jiddeċiedi mhux fuq suspett imma fuq provi ammissibbli bħal evidenza. Argumenta li nies bħal Jason Azzoppardi jistgħu jiftħu inkjesti kemm iridu imma daqshekk jistgħu jibdew inkjesti bbażati sempliċiment fuq artiklu jew blog. Fakkar li jekk tintalab inkjesta fuq bażi abbużiva mingħajr ebda provi min iressaq tali talba jeħtieġ iġorri responsabilità. Qal li din missa dejjem kienet is-sitwazzjoni. Akkuża lil Partit Nazzjonalista li huwa maħtuf mill-estremisti. Il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard qal li issa qed ikun aċċertat li ssir il-ġustizzja mingħajr ma jissalbu n-nies. Dak li qed inesqu qudiemkom illum huwa turija kemm dan il-Gvern jemmen f'ġustizzja ta' veru ġustizzja li hija ġusta ġustizzja li mnebħa mill-ispeċjalizzazzjoni mill-aspett ta' kontabilità fil-proċeduri tagħna u l-effettività. U għalenka riformi li saru matul is-snin u li waslu għal riforma li qed titħabbar illum fosthom uħud li kien ippropona l-eks deputat Franco De Bono.